Il-Qorti tal-Ġustizzja ilha żmien twil tiżgura trattament ugwali tal-persuni, ikunx ikun il-ġeneru jew l-orjentazzjoni sesswali. Fl-1996, il-Qorti tal-Ġustizzja kienet waħda mill-ewwel fid-dinja li projbixxiet id-diskriminazzjoni tat-transessuali meta ddeċidiet li t-tkeċċija ta' għalliem transessuali li kien għaddej minn bidla fil-ġeneru kienet diskriminazzjoni sesswali u bekk kontra d-dritt tal-UE. F'kawża iktar reċenti, il-Qorti tal-Ġustizzja iddeċidiet li d-dikjarazzjonijiet pubbliċi ta' persuna li timpjega li bihom eskludiet kwalunkwe reklutaġġ ta' omosessuali wkoll imur kontra d-dritt tal-UE. Il-Qorti tal-Ġustizzja intalbet diversi drabi tagħti deċiżjoni dwar trattament differenti ta' koppji tal-istess sess. Il-Qorti tal-Ġustizzja konkludiet li meta ċerti benefiċċji bħal benefiċċji tal-familja, pensjonijiet jew vaganzi ikunu riservati esklusivament għal koppji miż-żewġa, dan jiddiskrimina kontra koppji tal-istess sess fi sħubija reġistrata paragonabbli għaż-żwieġ. Barra minn hekk, għalkemm il-pajjiżi jistgħu jażlu jekk jippermettux żwieġ bejn persuni tal-istess sess, f'każijiet fejn koppja tkun iżżewġet legalment f'pajjiż u mbagħad tkun marret toqgħod f'pajjiż ieħor tal-UE, il-konjuġi ma jistgħux jiġu miċħuda mid-drittijiet tal-moviment liberu normalment disponibbli bħal drittijiet ta' residenza, sempliċement għax il-koppja tkun ta' minn persuni tal-istess sess. Din il-protezzjoni minn diskriminazzjoni ma tingħatax biss liċ-ċittadini tal-UE. F'sensiela ta' każijiet, il-Qorti tal-Ġustizzja ddeċidiet ukoll li l-persekuzzjoni ta' omosessuali permezz tal-priġunerija jew tal-pjena tal-mewt f'pajjiżhom tista' tkun raġuni għall-loti tal-ażil. Permezz ta' kawżi bħal dawn, il-Qorti tal-Ġustizzja sostniet id-drittijiet mogħtija mid-dritt tal-UE bil-garanzija ta' ġustizzja ugwali għal kulħadd ikunx ikun il-ġeneru jew l-orjentazzjoni sesswali.